Darba waħda, meta kienet ix-xita ma stajtx noħroġ nilab fil-ġnien, ma kontx naf kif se naqbad ngħaddi l-ħin. Għalhekk, qabad biċċa karta bayda u ftit labsijiet tal-kulur. Pinġejt 4 naħliet fi ġnien sabiħ li għandna wara d-dar. Bil-ħajt tas-sejjieħ, is-siġar kbar u folti mimli fjuri koloriti u dawn il-ħbib ġodda. Erika, Iris, Martina u Emma l-onktaru l-fuq mill-karta u sibni mdawra bil-fjuri u s-siġar li pinġejt fi ġnien in-naħliet. Waslet ir-rebija, xi ġmiel. Il-ħuttaf reġa' ġej lura wara li għaddit ix-xitwa. Fost il-ħuttaf hemm Hans li kellu jħalli daru fit-tramuntana u issa jinsab lura fit-triq Tulea. Bħalissa qegħdin nittajru flimkien ma' Hans. Imma stenna, x'qed jara Hans? Ma jistax ikun li dan qed jiġri fi ġnien in-naħliet? Donna r-rebbija laħqet kullum kien minn barrawn fil-ġnien tagħna. Ija ħasra dan il-ġnien, kif inhu maħruq. Min jaf l-annimali li jgħixu hawnhekk. Hej, inti, naħla. Lili qed tgħid. Iva lilek. Kemm tidher jiena? Kif inti ħamra? Ħallini ara, is-soltu bħal da żmien għalina n-naħal ikun l-aqwa staġun tas-sena. Imma din is-sena Inti tgħix f'dan il-ġnien? jien flimkien man-naħliet l-oħra. Arahom ġejjin. Xkull battikata, x'waħda din? Aħna se nqattaw ir-rebbija kollha hekk. Mela ra x'inhu ġej fis-sajf. Dawn huma l-ħbib tiegħi, Iris, Martina u Emma. Dan huwa taf li lanqas qed li x'jismek. U lanqas inti? Jien jisimni Hans. U jien Erika. X'qed tagħmel hawn Hans? Qatt ma rajnik f'dawn l-inħawi? Jien bħalissa tila lura lejn id-dar fil-Foresta Sewda fil-Ġermanja, Imma waqt li kont qed nittajjar, il-maħ dan il-ġnien u laqatni kif fost tant ħdura fil-madwar f'dan il-post. Kollox jidher nixef u maħruq. Laqqas aħna ma nistgħu nifhmu x'qed jiġri. Kull ma nafu li l-annimali kollha qed jitilqu ftit ftit. L-ikel naqas, kważi spiċċa, u l-hawn fjuri, la ħaxix, xejn. Imma l-aktar ħaġa kera hi li mill-ġimgħa li għaddiet l-hawn dejna nilmħu xi insetti morda sew. U mhux biss, kullum kien imtela bil-bumunqar. Kif? Ġilbu ara hawn? Da żgur kien pront ġi hawn mill-għalqa ta' warajna. Għall-ewwel rajna xi 2 jew 3, imma jnejna mill-ewwel okruna. Imbagħad bdew ġejjin blexieren bumunqar ma' kull imkien. Li kont naf. Kont ngħid li sħabi jinżlu sawn. Żgur jieħdu gost igerxuhom. Prosit, hej, Xikla din kien ilni ma nikolek żmien. Imnalla sibna dan il-ġnien. Nispera li ma jiġux aktar minn sħabna. Għaliex qed tinkwita? Taħseb li mhux se jkun hawn biżżejjed ikel għal kulħadd? Ara li ieħor xi inkwieta. Hawnhekk jistgħu jibdlulu ismu u minn ġnien in-naħliet isemmuh ġnien il-bumunqar. Dan il-ġnien huwa ġenna tal-art għalina l-bumunqar. Dan il-ġnien sibni ħasninna, għax ixniexef u maħruq. Festa kbira qegħdin nagħmlu, donnu għalina kien maħluq. Aħna qegħdin naħsbu li dan kollu qed jiġri minħabba l-bnedmin li joqogħdu f'dik id-dar. Ekku, mela isma' din Hans. Xi ftit ta' żmien ilu, ir-raġel li jqgħod f'dik id-dar ħareġ blanda ħadra mwaħla ma' daru. Ma' din il-landa kellu xi ħaġa twila mwaħla li kienet iżomm f'ideh. Imbagħad beda jraxxax qisu ilma minna matul il-ġnien kollu. Hemm mara, hemm għada l-landa
mitluqa ma' ġenb il-bib tal-orfa. Aħna qegħdin naħsbu li dak il-likwidu kien velenus. U ħaraq il-xejjex kollha ta' dan il-ġinien. Jista' jkun. Meta nkunu qegħdin nittajru, ġieli rajna lil medmin irroxxu minn dan il-likwidu fl-eliqi tagħhom. Jekk kull istess likwidu, dan jista' joqtol l-annimali kollha li jkun hemm fl-għalqa u jista' jagħmel ħafna ħsara jekk ma jużawx sew. Malajr inkunu nafu. M'għandix dubju, dak jgħidulu bex u perikolus ħafna, Għattilkom jien li ġieli rajt bħalu jintuża biex jeqret il-ħaxix ħażin. U issa, x'se nagħmlu? Il-ġnien tagħna se jispiċċa meqrut. B'xi mod irridu ngħidu lill-bnedmin. Irridu waslulhom il-messaġġ li dan il-likwidu li qed jitfgħu fil-ġnien se jeqirdu. F'dik id-dar toqgħod tifla. Kemm il-darba nilmħuha tissindikalna minn wara t-tieqa? Min jaf li kellna ngħidu lilha? Kieku idea tajba. Imma kif se jirnexxielna nikkomunikaw magħha? Lanqas li nitkellmu bl-istess lingwa? Ekku, il-bnedmin ma jifmunix. Ngħidilkom jien x'nagħmlu. Ħallu fidi. Xiħlew ta' sfur. Għaw ġibtli. Juħasra din il-fjura kif inni midbila. Din is-sena donna l-rebbija ma waslitx tal-ġnien tagħna. Donna trid tgħid li xi ħaġa sfur. U xi jrid dan in-naħal? Donna trid tgħid li xi ħaġa dwar din il-landa? X'fiha dik il-landa, Asfur? Ħaninżel nara. Xikla kilna. U jien ma niflax niċċaqlaq. Lanqas irrid nisma' b'aktar ikel. Dan il-ġnien ħalina. Ħaxixni xefu baħru. Festa kbira qegħdin nagħmlu donnu għalina kien maħluq. Taħsbu li dik it-tifla ħaditu l-messaġġ tagħna? Jien hekk naħseb. Ma rajtuwix kif qrat il-kitba ta' fuq il-landa. Kif daħlet tiġri tajjat lill-missiera? Kienet ħaġa tajba li dik il-ġimgħa talmet mill-iskola dwar il-ħsara li jista' jagħmel il-bex lin-natura ta' madwarna. U kemm jista' jagħmel ħsara lil ħlejjaq bħalna. U mid-dera jagħmel ħsara anke lill-bnedmin infushom jekk ma jużawx sew. Irid jintuża bil-galbu biex ma ssirx ħsara lil l-ambjent u lanqas lill-bnedmin. Hekk smajt li t-tifla tajt lill-missiera? Isma' ħej, u Hans fejn telaq? Filli kien hawn fostna u filli ma rajniex aktar. Ma nafx, imma donnu kellu xi ħaġa urġenti. Forsi mar jilħaq lil sħabu. Imma stenna waħda. Qed nara sew jien. X'qiegħda tara? Hemmhekk araw fix-xefaq. Tassew? Dawk qasafar. Issa qed narhom. Ikolli ngħid, dawk ħuttaf. Dawk il-kol sħab Hans. Tgħid ġejjin lura jfittxuh. X'qed jiġri hawn? Dan x'inhu terremot? Jien naħseb ġej l-inkwiet, dak li naħseb. Prosit, hej, wara klab bħal dik, ara niflaħ x'niġri. Ajar tiġri jekk ma trid tispiċċa ikel għall-ħuttaf. Jekk jonqosni wkoll, tlaqna lem. Iskot, u iġri kemm tiflaħ, ma kienx ħuttaf kif ħarbtilna l-gos kollu.
meta rajnihom ġejjin, sibna li kienu ġejjin lura jfittxuk. Min kellu jgħidilna li jint kont fuq qoddim magħhom? Anzi, irnexxili nilħaqhom fil-ħin. Kif webbiltom li hawn il-bumun qar? Ma rridx wisq biex iseguni lura lejn il-ġnien? U mid-dera ħadu gossow għax reġgħu qabdu it-triq bit-bissima mċarta fuq munqarhom. Ekku, issa nittamaw li dan il-ġnien meħlus mill-bex li tefgħu il-bnedmin u mill-bumun qar. Ma jdumx ma jerġa' jibda jwarrad u tasal hawn ukoll ir-rebbija. U aħna nkunu nistgħu nerġgħu lura nittajru fuq il-fjuri tal-ġinien tagħna. U ma jkunniex għal xiex interqu bla nifs lejn ġonna oħrajn biex niġbru labra tad-dakra? Barra minn hekk, dawk li msejkna annimali li kellhom jaħarbu jerġgħu lura lejn darhom u nerġgħu lkoll flimkien inkunu familja waħda kuntenta. Issa jinsa jkolli nħallikom. Għax it-triq lejn il-Ġermanja hija triq twila u rrid nilħaq lil sħabi. Grazzi tal-għajnuna li tajtna Hans. Ħadna gost li sirna nafuk. U meta fil-ħarifa terġa' tinżel lura, tinsiex tieqaf fiġnien in-naħliet? U hekk għaddiet ġurnata oħra fiġnien in-naħliet. U l-ħbib tagħna Erika, Iris, Martina u Emma, naħliet beżlin, talmu affarijiet ġodda fil-kumpanija ta' xulxin.